Għal darb'oħra Malta reġistrat it-tieni lanqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea u lanqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi li jħaddmu il-munita euro. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li f'Marzu illi għadda, ir-rata ta' qatt f'Malta kienet 3.3% li hija l-inqas rata qatt osservata fl-istorja ta' pajjiżna. F'kull xahar mindu bdiet is-sena inkiseb rekord ġdid fl-inqas rata ta' qatt ta' pajjiżna. Fl-ewwel xahar wara l-bidla fil-gvern fl-2013, pajjiżna kellu rata ta' qatt ta' 6.5%, jiġifieri 1.2% aktar mill-pajjiżi fiż-żona euro bl-anqas rata ta' qatt. Il-Ġermanja dakinhar kellha rata ta' qatt ta' 5.3%. B'kuntrast, illum pajjiżna għandu rata ta' 3.3%, jiġifieri 0.1% anqas mill-Ġermanja. Dan ifisser li waqt li l-Ġermanja fl-aħħar snin naqset ir-rata ta' qatt b'1.9%, f'Malta tnaqqis kien ta' 3.2%, kważi d-doppju ta' tnaqqis li kien hemm fil-Ġermanja. Qabel il-bidla fil-gvern, skont il-Eurostat, kien hemm kważi 5,000 iktar persuna jfittxu xogħol milli hawn illum. Fattur ewlieni wara tnaqqis fil-qatt kienu s-suċċess ta' programmi biex iktar żgħażagħ jidħlu fid-dinja tax-xogħol bħal garanzija għaż-żgħażagħ. Skont il-Eurostat, illum hemm nofs in-numru ta' żgħażagħ Maltin u Awċin ifittxu xogħol milli kien hemm fl-2013. Fi stqarrija, il-Gvern qal li f'leġislatura waħda pajjiżna kellu żieda fl-impjiegi aktar minn dik fit-3 leġislaturi preċedenti meħudin flimkien. Temm jgħid li se jkompli jaħdem biex il-ġid f'pajjiżna ikompli jikber u jinbena ġejjin dejjem aħjar għall-familji.